جبارتنا flimkien mulej kelbtek imqazza f'qalb waħda jinqad bil-ġisem tibnek ħaj Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu t-tifkija sa' nirrenew u sana kille it-tnejn martri. Jifirħu fis-semma l-irwieħ tal-qaddisin li jimxew fuq il-passi ta' Kristu issa jitennew miegħu għal dejjem għax għall-imħabba tiegħu xerdu demmhom. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn l-mistera qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna. Nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu dak kollu li jista' jfixkilna fil-mixja tiegħu tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejtin Antonja Nazzarenu Butiġix u Anġlu Tabone. O Alla li tista' kollox, aħna nafu bliema qawwa stqarrek il-martri glorjużi tiegħek sa nirrenew u sa nakille. Għamel li huma jidħlu għalina quddiemek bit-talb qaddis tagħhom bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, l-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu lil pagani ukoll kienu laqgħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk, meta Pietru tala Ġerusalem, dawk li rridu jżommu ċ-ċirkonċiżjoni bdew jeħduha miegħu u jgħidulu: Inti dħalt għand nies li ma għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom: Jiena kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa. X'inkelli dera f'estasi, rajt xi ħaġa nieżla mis-sema, qisha li żgħar kbir miżmum mill-erba' titruf u wasal sa ħdejja. Bqajt inħares lejh sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u għasafar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli: Pietru, oqtol ukul. Imma jiena għedt: ma jkun qatt mulej, għax qatt ma daħal ġo ħalqi ikel profan jew imniġġes. Għal darba oħra il-leħen mis-sema qalli: dak li Alla saffa int ma għandekx issejjaħlu mniġġes. Dan ġara għal 3 darbiet.
Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewwa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna waslu tliet irġiel mibgħuta għandi minn Ċesarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb. Miegħi ġew ukoll dawn is-sitt taħwa u dħalna fid-dar ta' dak ir-raġel. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru wieqaf qudiemu u qallu: ibgħat lil xi ħadd iġib minn Ġaffa lil Xmun li jgħidulu Pietru u hu jgħidlek kliem li bih is-salva int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem, l-Ispirtu Santu niżel fuqhom bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għammed bl-ilma, iżda intom titgħamlu bl-Ispirtu Santu. Mela jekk Alla tom l-istess don kif taħ lilna meta emminna fil-mulej Ġesu Kristu, jien xien biex stajt inżomm lill-Alla. Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu: mela Alla lill-pagani wkoll tom l-indiema li twassal għal-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lill-Alla. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Bħalma żiela tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ Alla. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek ħajmexxuni. Iwasluni sal-glorja mqazza tiegħek u sal-irejjex tiegħek. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Nidħol dejn l-artal ta' Alla, dejn Alla, ferħu għena tiegħi u rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla, Alla tiegħi. Ruħi għaċana għal-Alla, għal-Alla l-ħaj. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena r-rajt tajjeb, jgħid il-mulej. Jiena naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx mill-maqjel tan-naċ mill-bieb u ma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak huwa ħallil u brigant. Imma min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ lin-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxi warajh għax isimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbuh minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu iżda huma ma fehmux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' għalilhom: tassew ngħidilkom li l-bib tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallilin u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx jien hu l-bib, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja
u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir. Mela eżiż dan il-kontrast Ġesu qed jgħidilna li mhux biss ir-raj tan-naċ imma wkoll il-bieb tan-naċ. U meta jagħmel dan qed jikkontrasta ruħu b'mod ċar mal-mexxej reliġjużi ta' żmienu li huwa jiddiskrivihom bħala ħallelin u briganti. Issa meta Ġesu jgħid jiena l-bieb huwa qed itenni fil-fatt li permezz tiegħu biss is-salvazzjoni hija possibbli. U allura Ġesu jagħmilha ċara li kull mexxej reliġjuż li joffri salvazzjoni minn barra t-tagħlim tiegħu huwa ħallil huwa brigant. U allura min jemmen fl-Evanġelju eżis u min jindem mid-dnub huwa ċert li jkun fil-merħla u li daħal mill-bieb. Issa bħala dawk li nimxu wara Kristu Ġesu huwa kemm ir-raj tagħna kif ukoll il-bieb tal-maqjel li jipprovdi għal bżonnijiet kollha tagħna. Issa billi nafu li d-dinja hija mimlija ħattafa li l-uniku ħsieb tagħhom huwa biss li jaqerduna, aħna dejjem qegħdin taħt il-protezzjoni ta' Ġesu. U aktar importanti minn hekk, aħna fiduċjużi illi meta jidher ir-raj ewlieni tagħna Ġesu, aħna x'namlu? Nirċievu l-kuruna tal-glorja li ma tispiċċax. U allura d-dinja talba nitolbuh Ġesu dalgħodu, għamel mulej li nibqgħu sħaħ fil-fema li nimxu għal kollox warajk. Wara ħadd ieħor ma nimxux għax jista' jkun brigant u jista' jkun ħallil. Bil-wieqfa. Alla l-missier qajjem mill-imwiet lill-Ibnu Ġesu ir-raj il-kbir tagħna mill-merħla tiegħu nitolbuh biex aħna ngħixu fih u nsiru merħla waħda traj wieħed billi ngħidulu mulej ismana, mulej ismana. Għal mexxejja tal-Knisja biex jieħdu sehem mill-Ministeru tal-Imħabba ta' Kristu ir-raj it-tajjeb tagħna nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li jfittxuh b'kuxjenza safja u li fihom jaħdem l-ispirtu tal-qdusija nitolbu. Għal ħutna li qegħdin jimxu wara r-rajja mikrija biex jerġgħu lura għand Kristu il-bieb li minnu jsibu il-ħajja bil-kotra nitolbu. Għalina biex inħallu l-Kristu iħabbat il-bieb ta' qalbna u jidħol ħalli jistedinna niklu miegħu nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Għatina mulej Alla li ninaqdu ħaġa waħda mebnek Ġesu li narfuh bħala ir-raj u l-mexxej tagħna li jittmana bil-ħobs tal-kelma u tal-Ewkaristija u li jgħix bi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek,
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, bidlu tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa Missier Qaddis l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-marti tiegħek Sant Irinew Sanna Kille u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien roddulek ħajr. Għaliex Sant Irinew u Sanna Kille li ħaddu l-martiru l-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa li mundu nieqes bil-ħila biex ikun jista' jexxet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrad il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta xu l-mulej kull irkoppa temile kull il-sin jistqal Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk.
u mit-ċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljuni, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet kollha u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Antonja, Nazzarenu u Anġlu li jogħġbok issejħilhom mal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqassum Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-noqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ebda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħadd jgħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek.
Dan huwa Kristu li għalinna. Jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħennin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej. Ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie, Signora. Semmo friċ l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek, miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Kull barka ruħi ssir fitma ta' mħabba slimu fidwa fuq naser iġġib. Għamil mulilik li xorb li ħadna, ikun jiswinna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament Awrat Qarbin. Ngħidu tlitava Marit il-Madonna f'ġieħ 3 jiem li damet fil-qabar għal paċi fid-dinja li tant għandna bżonn. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Madonna Tapino, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm nitolbu. U għall-entitajtna dawl tal-aġib fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martirju ta' San Irinew u San Akille. Fil-ħinina tiegħek kamil li bil-qawwa tas-sakrifiċċju li joffrejnilek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija u kemm idoħlejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li taħalbna jatik l-akbar ġieħ. Intlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlometa minħa ħalqek bikmim li kull żmien. Morru fil-paċi ta' Kristu.